B'investiment ta' aktar minn 2 miljun euro fis-sena imsarfa f'4,500 tablet, il-proġett u għed elettorali tal-Gvern Tablet per Child daħal fit-tieni sena tiegħu. Fi żjara waqt lezzjoni tal-istudji soċjali bl-użu tat-tablets fl-iskola primarja ta' Tas-Sliema, l-għallim Emanuel Kassar li ilu fil-professjoni għal dawn l-aħħar 16-il sena qal li tablets qed jiffaċilitawlu ħajtu fil-klassi. Bihom saret iżjed faċli biex it-tagħlim isir relevanti, bla li jinnota li teknoloġija iżżid il-motivazzjoni fi ċkejknin. L-informazzjoni tfal isibuha kollum kien, imma mbagħad ikun stal għallim biex ittihom il-ħilijiet ħalli dik l-informazzjoni li jkunu ġabru jeditjaw li għandhom bżonn u dawn permezz ta' it-tablet u t-teknoloġija l-għallim iktar jista' jagħmilha. L-għalima Ġejmi li Kurmi spjegat għal xiex jintuża l-aktar it-tablet fil-klassi. Nżomm kemm għal comprehensions biex nagħmlu sentenzi, sentence writing, nagħmlu wkoll quizzes, eżempju jekk konna xi topic, imbagħad biex naraw it-tfal jisom femmu xi-topics u l-lessons nużaw quizzes, jistgħu jaħdmu fi gruppi wkoll. Illum il-ġurnata tfal ta' din l-età it-teknoloġija mhix xi ħaġa ġdida u għaldaqstant tagħmilha iżjed faċli għall-għalliema biex l-istudenti tagħhom jużaw it-tablets. Huma mat-teknoloġija diġà familjari, ġifieri jekk tgħidhom xi ħaġa jitħallmu mal-ewwel, imma mhux tablet normali, allura jista' l-ewwel tistadjhom l-instructions imbagħad huma jaħdmu ġifieri faċilment. B'entużjażmu l-istudenti infushom spjegaw kif jużaw it-tablet waqt il-lezzjonijiet u staqsejnihom jippreferux din l-għodda teknoloġika jew il-kodba. We usually play games or we write stories or other things. We play games about maths, social studies, about English, and we have homework in it. Do you prefer using tablets or books during class? Books, because I like writing. Tablets. And why? Because you have more things, like you could have fun like now. L-għalliema għandhom il-maġġoranza tal-kontroll ta' tablets, xi ħaġa li tagħmilha possibbli biex anki studenti li jkunu ma jifilħux ikunu jistgħu jsegwu dak li jkun għaddej fil-klassi mid-dar. U f'dal-kuntest, il-kap tal-iskola primarja ta' Tas-Sliema fakret li tablets huma edukattivi u għaldaqstant sikuri b'ċertu restrizzjonijiet ta' siti li jistgħu jaċċessaw. Huwa tablet mhux bħal tablet li nafu aħna xi tfal jaħsbu li ħajjieħdu tablet fejn jistgħu jidħlu fuq l-internet u hekk. L-aċċess huwa limitat ħafna mit-teachers, jiġifieri jekk inti ħajjidħlu għandhom il-homework, għandhom il-classwork u jridu jidħlu jagħmlu riċerka, is-sites jistgħu jinfetħu biss dawk is-sites jew dawk il-pages biss li t-teacher tagħti il-permess. B'taħriġ kontinwu lill-edukaturi kollha tar-raba u l-ħames sena fil-primarja, ir-rispons għat-tablets huwa wieħed pożittiv ħafna u l-project leader Emanuel Grek spjega l-pjani li jmiss għal din l-għodda edukattiva. Tablet jingħata fil-bidu tal-sena skolastika fir-raba sena u minn hemmhekk it-tablet jibqa' mal-istudenti. Fis-sajf waqt il-vaganzi tas-sajf l-istudenti jieħdu miegħu wkoll id-dar biex ikun jista' jibqa' għaddej bl-edukazzjoni tiegħu. Wara l-year 6 il-gvern huwa committed ukoll jitkompla l-proġett.